Kulħadd għandu l-kwalitajiet tiegħu, xogħol hu illi nisfrutta dawn il-kwalitajiet għal viżjoni ġdida illi għandu bżonn il-pajjiż. Kien dan is-sentiment tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kif kien qiegħed jiġi intervistat minn Endru Azzoppardi fuq Campus FM fejn flimkien iddiskutew bosta suġġetti varji. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista beda billi tkellem fuq il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer u kif l-Awċin jaffaċċjaw sfidi relatati ma' din il-kwistjoni. B'Alex Borg jgħid li l-Gvern ħalla l-Awċin b'vapuri li ilhom illi saru minn żmien Gvern Nazzjonalista u vapur second hand illi ma jaqdix il-ħtiġijiet ta' dawk li jużawh. Dan fost l-appell tiegħu sabiex niġbdu aktar kwalità lejn il-gżira. Apparti minn hekk Alex Borg ġie mistoqsi wkoll fuq kif il-Partit Nazzjonalista qed jipprepara l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li qed issir ħidma sfiqa fuq it-tim ta' kandidati li ser ikunu qegħdin jikkandidaw ruhom. Dan sabiex il-Partit Nazzjonalista ikun jista' joffri gvern b'saħħtu illi jaħdem għall-interessi tan-nazzjon. Fil-ġranet u fil-ġimgħat li ġejjin ser inkunu qed inħabbru diversi kandidati kemm ġodda u kif ukoll ta' ċertu esperjenza illi ser jagħtu input b'saħħtu li l-partit dik kienet parti mill-proċess ġifier bħalissa dejjem proċess li niltaqa' ma' nies ġodda minn orizzonti differenti biex ikunu fil-lista tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Qegħdin nibnu mhux oppożizzjoni, qegħdin nibnu a government in waiting. Ser ikollna programm elettorali b'saħħtu, watertight u costed. Konsenajt, għax pereżempju di ta' 6% jew x'kienet importanti illi jiena nurik li ħadkun costed issa li mal-Labor qatt ma għamilek dejjem kien jgħid illi ħajtina roadmap u ħajtina dan u qatt ma jiena rrid illi l-poplu barra jkun jaf illi jiena bil-flus tiegħu ħanagħmel hekk għax dan fl-aħħar mill-aħħar jekk ħawiet proġett. Ħajġi mill-flus tal-poplu Malti. Dan apparti li semma wkoll il-proposta li ntlaqet tajjeb ħafna dwar tnaqqis fil-VAT minn 18% għal 7% u spjega kif dan it-tnaqqis ser jistimula l-ekonomija, jikabbar l-investiment u jistabbilizza l-prezzijiet. Għaliex inti mbagħad tinċentiva iktar investiment, ġifieri minnu fin-negozju. Issa mhux ħanejlek kollha ma ħafna minnhom ħadd ingħata xi ħaġa dak ħajrġa' jinvestihom. Allura jien naf illi jekk b'xi mod ħadd tonqos il-VAT fir-restaurants, daħħa jerġgħu jinvestuhom. Kien investuhom ħaddu l-ekonomija. Ħaddu l-ekonomija ħajħadmu iktar nies. Intant Alex Borg tkellem ukoll fuq l-aħħar summit tal-IPP fejn fost l-oħrajn semma kif mal-mexxejja Ewropej iddiskuta l-ħtieġa li l-Unjoni Ewropea tkun ta' sosten għal pajjiżi tal-Mediterran. Dan anki fil-fora politika li qed ngħixu fiha. Dan apparti li qal ukoll li tkellem fuq kif l-Unjoni Ewropea trid tkompli tgħin fejn jidħlu prezzijiet tal-enerġija. L-Ewropa tagħti appoġġ, dan il-vapur ma jistax jittieħed b'responsabilità minn pajjiż wieħed biss. Però irid ikun hemm collective effort, irid ikun hemm unità, irid ikun hemm l-appoġġ tal-Ewropa biex dan il-vapur jaraw x'ħajsir minnu u tittieħed azzjoni u jneħħu l-periklu fuq l-Iran. Is-sussidju tal-enerġija benefika, aħna maħniex ħanneħħu s-sussidju tal-enerġija, anzi kif konna issa fl-IPP Summit ukoll tkellimna kif l-Ewropa tista' tagħti l-appoġġ il-pajjiżi Ewropej biex minħabba l-gwerra li ħajkun hemm ovvjament bidliet fil-prezzijiet tal-enerġija. Biex l-Ewropa tkun ta' spalla mal-pajjiżi Ewropej, issu permezz ta' fondi u permezz ta' mezzi oħra. Ħalli ikonna ċertu serħan il-moħħ li l-prezzijiet tal-enerġija fl-Ewropa jibqgħu stabbli. Alex Borg għalaq billi saħaq li l-Partit Nazzjonalista huwa lest tal-elezzjoni ġenerali bi proposti ċari li lesti jbidlu lil dan il-pajjiż sabiex bit-tmexxija serja pajjiżna jagħmel il-pass li jmiss.